Is-sitwazzjonijiet li żviluppaw fl-aħħar jiem ikomplu juru l-istat problematiku li jinsab fih il-qasam tal-intern taħt il-Ministru Karl Mifsud Bonnici. L-istess Ministru li bħala Leader of the House qed iżomm lura wkoll milli jinġibu għad-diskussjoni quddiem il-Parlament żewġ mozzjonijiet li jikkondannaw il-mod kif mexxa u qed imexxi l-oqsma li tagħhom kien u għadu responsabbli. Bejtħol partikolarment il-qasam tal-intern responsabbli jien li hemm telqgħu dekadenza totali. F'dal-aħħar 15 ġimgħat rajna problemi rġajna fil-ħabs ta' droga, rġajna rajna problemi marbutin mal-violenza f'Paċeville, rġajna rajna problemi marbutin ma' tmexxija fil-korp tal-pulizija u dim dan kollu prokrastinazzjoni minn naħa tal-Ministru responsabbli. Prokrastinazzjoni qed wassal biss għal deteriorazzjoni, għandna wkoll ir-rifjut minn naħa tal-Gvern. Mhux outright imma effettivament li jiddiskuti l-mozzjonijiet li hemm pendenti hija donna sitwazzjoni fejn il-kriżi għal dan il-Gvern anke fil-qasam tal-intern saret in-normalità. Fl-aħħar jiem fil-ħabs ġew żvelati żewġ każi oħra wieħed dwar traffikar ta' mediċini fil-ħabs u ieħor ta' priġunier illi nqabad jipprova jdaħħal id-drogi fil-ħabs. Michael Falzon sostna illi l-amministrazzjoni tal-ħabs ingħatat ċertifikat negattiv anke mill-OSCE, iżda minflok ittieħdu passi sabiex tiġi rranġata s-sitwazzjoni baqa' ma sar xejn. Dwar Paċeville minkejja sejħiet tal-Partit Laburista u tar-residenti baqa' ma sar xejn tanġibbli sabiex Paċeville isir aktar sikur u ftit jimilu inqatlet persuna wara illi kien aggredit f'Paċeville. Il-kelliem ewlieni Laburista tkellem ukoll fuq l-istat fil-korp tal-pulizija fejn uħud mill-membri jiffaċċjaw dixxilpina fuq affarijiet żgħar filwaqt illi oħrajn jagħmlu li jridu. Qal illi l-kredibilità tal-korp ħadet daqqa oħra bl-aħħar każ fejn pulizija qed jiġi akkużat illi saraq 30,000 euro mid-depo. L-istess persuna illi ittieħditlu medalja wara li jinstab illi mhux minnu illi salva persuna u kien ukoll issemma bi prominenza fil-każ dwar il-mewt ta' Nicolas Azzopardi meta kien fil-kustodja tal-pulizija.